Skopri iktar dwar it-teknika tal-arkivjar, ara diversi dokumenti storiċi u sib ftit ħin għall-Qudiesa. Isma' mużika live fil-bitħa prinċipali, ipparteċipa f'taħdidiet informattivi u kun naf aktar dwar il-ħidma tal-Knisja fis-soċjetà. Inqatt magħna l-esperjenza ta' storja, arti u fidi fil-Kurja tal-Arċisof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jalla konna dil-ġurnata fil-preżenza tal-mulej u narfu jiena Father Ruben Gawċi illi illum tant nixtieq illi flimkien magħkom niċċelebraw dil-Qudiesa fil-preżenza tal-mulej ejja nkomplu niġu sperati mill-kelma u anke meta nirċievu l-mulej Ġesu spiritualment nitħeġġu biex wara dal-mument ngħixu l-paċi tiegħu f'kull ambjent fejn nkunu għalhekk nħejju ruħna billi narfu n-naqasijiet tagħna, narfu n-naqas ta' mħabba tagħna lejn Alla, lejn xulxin, lejn il-ħolqien u anke lejn anfusna. Nistqaj l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt timirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqaddsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirlna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieба kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba. U nisfru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristus jidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: Mur u għajat fit-tnejn Ġerusalemm u għejdilha, dan jgħid il-mulej, ftakart fil-ħlewwa ta' żożitek, fl-imħabba tal-arrusija tiegħek, meta kont tiġri warajja fid-deżert f'art mhux miżruha. Iżrael kien ikkonsagrat lill-mulej l-ewwel frott tiegħu. Dawk kollha li kienu jiklu minnu kienu jiġbdu fuqhom il-kastig. Il-ħsara kienet taqa' fuqhom. Oraklu tal-mulej. Jien ġibtkom f'art qisha ġnien biex tieklu l-frott tagħha u dduqu l-benna tagħha. Imma ġejtu u tebbajtuli arti, waqqajtuli l-wirt tiegħi fajb. Il-qassisin ma staqsewx, fejn hu l-mulej? L-orrif tal-liġi ma rfunix, ir-rajja dimbu kontrija. Il-profeti ħabbru fi Sembal u marru wara ħwejjeġ ċfira. Staġbu smewwiet b'dan.
Itkexkxu fuq li tkexkxu, oraklu tal-mulej. Għax tnejn huma d-nubiet tal-poplu tiegħi, telqu lili l-għajn tal-ilma ġieri biex ħafru bjar għalihom, bjar miksura li ma jżommux ilma. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħaj li l-alla. Sarm responsorjali nmiġbu fl-imkien, mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Mulej, sa smewit tasal it-tiba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek, mola smewit il-ġustizzja tiegħek, baħar blaqih il-ħaq tiegħek, flimkien, mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Kemm hija għażiża tiba tiegħek u Alla. Għaddel ta' ċmenħajk jiskennu li til-bnedmin, jiġbaw bil-ġid tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek, flimkien, mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Għax għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tiba tiegħek ma' min jarfek. Il-ġustizzja tiegħek ma' minu qalbu safja. Flimkien, mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Infaħrek bis-sir, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, resqu lejn Ġesu id-dixxipli u staqsewh għaliex tkellimhom bil-paraboli. U weġibhom. Għax lilkom ingħata li tarfu il-misterji tas-saltna ta' smawiet. Iżda lilhom dan ma kienx mogħti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iż-żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-paraboli biex iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Eżajja li tgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqaħal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom. U hekk ibidlu ħajjithom u jiena nfejjaqhom. Intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tkun qed titkellem ma' xi żewġ persuni illi waqt li tkun qed titkellem magħhom tinduna li xi ħadd qiegħed jifhmek u ħadd ieħor qiegħed mhux qed jifhmek. Bil-ħarsa ta' għajnejh u mill-ġesti tinduna li dak li qed tgħaddi mhux qed jinftiehem xejn jew ftit li xejn. Jew forsi anke d-direttur jkun fehmek ħażin. Iktar ma' persuna mbagħad tagħmilha ma' dak li qiegħed jitkellem u dawk it-tlieta jkunu qegħdin jagħmluha flimkien u jsiru iktar ħbieb ta' xulxin, iktar isiru jifhmu lil xulxin u forsi ċertu espressjonijiet li għan-nies ġenerali ma jkunu jistgħu xejn u ma jkunux jagħmlu sens. Imma għalihom dawk il-ġesti u dawk il-kliem ikunu jfissru u għandhom messaġġ. Malaj tinftiem xi kultant anke bħarsa. Issa Ġesu flimkien ma' d-dixxipli tiegħu flimkien kien qiegħed jitkellem fil-kuntest ukoll ta'
Żewġ perspettivi. Kien hemm dawk li jridu li l-Messija jeħlisom mill-illa tar-Rumani, mit-tmexxija tar-Rumani b'mod violenti, b'mod determinat. U kien hemm dawk li bdew jifhmu iktar lil Ġesu bil-mod il-Messija li jservi, il-Messija li jaqdi, il-Messija li jsalva bl-imħabba. U għalhekk dawk li kienu tal-fema li l-Messija huwa xi ħadd kważi violenti li jrid jeħlisom mir-Rumani ma kinux qegħdin jifhmu. Jew kellha anke dawk li fehmu li il-ħarsien tal-liġi biss hija dik li ssalva bħalma kienu l-Fariżej. U allura lil Ġesu ma setgħux jifhmuh. Allura Ġesu jistedinna biex nimxu miegħu dan il-vjaġġ. Mhux biex jagħtina xi ktieb jgħidilna tgħallmuh u bekk ikolkom il-fidi fija, le. Il-fidi hija mixja li niskopruha anke permezz ta' dan it-tagħlim bil-mod il-mod, permezz tal-paraboli illi Ġesu jgħaddilna tul il-Vanġelu. U għalhekk ejjew nitolbu sabiex ejjew nkunu ħbieb ta' Ġesu. Ejjew nfittxu illi qabel ma nħallu d-dubji isakrulna l-bibien ta' moħħna u ta' qalbna, ejjew nafdaw lil Ġesu. Għax iktar ma nsiru ħbieb tiegħu, iktar imbagħad nistgħu naraw, nistgħu nifhmu, nistgħu nirċievu il-fejqan tiegħu. U għalhekk ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna l-mulej. Nitolbuk mulej għall-Knisja kollha, għall-poplu tiegħek kollu, sabiex kull wieħed u waħda minna nikbru fil-ħbiberija tiegħek magħna u tagħna miegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Sinjorella, aħna tant għandna bżonn il-fejqan tiegħek. Tħallix mulej il-weġat, il-ġilied, dak l-affarijiet kollha li jalqulna qalbna u moħħna, tħallihomx mulej ikissru relazzjoni tiegħek magħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej b'konvinzjoni dejjem akbar għal paċi fid-dinja, għal paċi tal-qalb ta' kull bniedem, ukoll għal waqfin mill-ġlied u biex flimkien konvinzjoni nibnu l-paċi bejnietna, f'pajjiżna u fid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-mejtin kollha sabiex tagħtihom mulej il-mistieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha. Għal-morda fiżikament, mentalment, spiritualment. Mulej tina l-fejqan tiegħek. Ejna ħalli nkunu għal xulxejn ta' għajnuna u ta' support. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. F'qalbna ejjew nresqu issa it-talb tagħna. Mulej, għandek hemm lajn tal-ħajja? Tina l-grazzi li nkomplu narfuk bħala triq, is-sewwa u l-ħajja tagħna. U dan nitolbulek Missier bi Kristus jidna. Amen.
Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla il-missieri jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. O Alla, inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju illi serin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minnha tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej. Mistej qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inweddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inweddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. U għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u bil-ferħ infaħruk u ntennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-snawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-snawwiet. Imbijek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-snawwiet. Qaddis tassew int mulej. Inti il-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħi ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku koll wara li killaħa il-kalċi. Reġġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misterju tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxantru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nreddulek ħajra għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li hija imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqaddsa Omma Alla Maħija u San Ġusepp mal-Apostli u l-qaddisin kollha
li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu s-Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'isma wiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru l-minħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlista mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek. Inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi, tħares mulej lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-disem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jirsellulna li se nitqabna biha ma' ħajta lejha. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħolix li tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u jiena nkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Iqaf bittieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għaraftu il-misteri tas-sema, hekk ukoll dbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missieħ u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Żur il-kurja tal-Arċisqof fil-Furjana nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Għaddi minn kurituri mżewqa bopri tal-arti li jwasslu għall-kappella tal-Madonna ta' Manresa. Inżel għall-ewwel darba fil-kripta tal-Kurja u għejx x'esperjenzaw missirijietna. Intilef fil-ġmiel tax-xogħol artistiku fis-sala tar-refettorju. Skopri iktar dwar it-teknika tal-arkivjar, ara diversi dokumenti storiċi u sib ftit ħin għall-Quddisa. Isma' mużika live fil-bitħa prinċipali, ipparteċipa f'taħdidiet informattivi u kun naf aktar dwar il-ħidma tal-Knisja fis-soċjetà. Inqatt magħna l-esperjenza ta' storja, arti u fidi fil-kurja tal-Arċisqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dunubietna, eħlisna minn ngħid tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fl-ewwel misterju minn tad-dawl, meta Sidina Ġesu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int, kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib isteħlissa mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija malej miegħek, imbejka inti fost in-nisa
u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, ħajjisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk kollha li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fit-tieni misterju minn tad-dawl. Meta Sidina Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missiena li inti fisma u titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib isteħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u tkun libera tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna d-dunubietna ħajjisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ikkonsidew nikkontemplaw fit-tielet misterju minn tad-dawl. Meta Sidina Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tġrib isteħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun ibnek bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna lejrek kollha speċjalment dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw f'raba misterju meta d-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu idbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Misterna li inti f'isma wiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. Jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna lejrieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw, nikkonsidraw. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Misterna li inti f'isma wiet, itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Slim għalik Sultana, Om taħlina, ħajja ħlewa, tama tagħna. Slim għalik lilek ingħidu, għalli xaħna t-torfnati u li t-eva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u norfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-torfnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa. Mistiedna li inti f'isma wiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li tritent kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlissa mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom jistrieħu huma fislim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità mqazza Alla wieħed, ħenna lina, mqazza Marija, itlob għalina, mqazza Om Alla, itlob għalina, mqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-grazzi ta' Alla, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parħir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull faħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amare tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amare ta' kull grazzja, itlob għalina, amare ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri,
itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġini, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana imtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Riżarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina. ħaruf ta' Alla, li tneħħi id-dunubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla, li tneħħi id-dunubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla, li tneħħi id-dunubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak, mela Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-fedej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Ħaqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Torocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adjordata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna it-tifkir tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbijek Alla, imbijek l-isem imqaddes tiegħu, imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbijek l-isem ta' Ġesu, imbijek għal-qalb imqazza tiegħu, imbijek id-dem għażiż tiegħu, imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal,
Imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbijek l-Kbira Alla Marija Santissima. Imbijek l-Imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbijek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbijek l-isem ta' Marija Verġini u Imbijek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbijek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.